L-esportazzjoni tal-patata f'pajjiżna tmur lura għal xejn inqas minn 120 sena b'tunellati kbar ta' patata jiġu esportati tul is-snin. Illum il-ġurnata t-teknoloġija żdiedet b'magni speċjalizzati biex iħaffu l-proċess biex tintgħażel il-patata skont il-kwalità u d-daqs tagħha. Din is-sena li proċessar tal-patata beda aktar kmieni mis-soltu fil-25 ta' Frar u għandu għaddej sal-aħħar ta' Mejju. Huwa stmat li Malta tesporta madwar 6,000 tunellata lejn pajjiżi oħra fosthom l-Olanda, l-Ġermanja, Spanja, Franza u r-Renju Unit. Bl-Olanda jkun l-iktar pajjiż li jixtri patata minn pajjiżna. Is-Segretarju Parlamentari għall-Bidja u Sajt Rodrik Galdes kellu kliem ta' tifħir għax-xogħol tant importanti li qed jagħmlu l-bdiewa kif ukoll l-esportaturi tal-patata. Rodrik Galdes tkellem ukoll dwar l-isfidi li jħabtu ma' wiċċhom il-bdiewa, iżda saħaq l-importanza tal-esportazzjoni tal-patata. Fil-bidja nafu li huwa proċess daqsxejn diffiċli, Malta għandha riżorsi limitati, il-prodott lokali wkoll dejjem ikollu ħanidok il-kompetizzjoni mill-importazzjoni ta' prodotti barranin, però minkejja d-diffikultajiet kollha naħseb il-patata baqgħet iżomm dak il-livell ta' esportazzjoni li tant nixtiequ. Finalment naflu wkoll qed isiru miżuri biex fil-xhur li ġejjin anke tibda tinbih mis-supermarkets ewlenin anke f'pajjiżi partikolari fil-Ġermanja. Sa dan it-tant Rodrik Galdes iltaqgħu tkellem ma' ħut mill-bdiewa li jipproċessaw u jesportaw il-patata minn pajjiżna.